Jekk qed tara dan il-video normalment għax qiegħda bispass il-bot milli nibdew nagħmlu xi ħaġa bis-serjetà fuq il-waist, fuq il-hips, fuq il-patata, fuq il-koxox. Jew inkella forsi anka doctor's orders minħabba xi kundizzjoni medika jew oħra, inti ġejt issuġġerita li tibda xi programm bis-serjetà fil-ġimgħat u fix-xhur li ġejjin u xtaqt għandek l-ewwel nett prosit illi kontrarju ta' ħafna nies illi ġast għadhom jixtiequ li jagħmlu xi ħaġa, inti qed tfittex biex tara x'se tagħmel. Għal daqstant proset tassew. Mela ftit punti żgħar illi nixtieq ngħaddilek dan il-programm illi inti qiegħda mħajra jew mħajjar biex tibda ħajkun imqassam hekk fejn nixtiequk illi fil-ġimgħat li ġejjin tiġi għal tal-inqas 3 darbiet fil-ġimgħa. Jekk inti tista' tiġi iktar, tajjeb għal dawn in-nofsija sessions intensivi li jkollna biex naħarqu x-xaħam u biex nittownjaw. Well and good. Pero learn kif jgħidu bl-Ingliż to listen to your body. Ġifrek ġismek qed jgħidlek isma' l-lummu ġuħ, il-lummu ġuwa, dakinhar forsi jkun tal-pariri li aħjar tistrieħu. Pero jekk huwa sempliċiment tuħ tal-aħam, tgħidli sempliċiment tuħ tal-aħam iweġġani tant. Però tuħ tal-aħam huwa xeħli f'reazzjoni ta' ġismek illi qed jurik li inti forsi kontilek ma tiċċaqlaq, jew ma kontx imdorri tiċċaqlaq kif suppost ħanajdu hekk biex naħarqu x-xaħam. F'dak il-każ, tuħ tal-aħam, nissuġġeru li inti tkompli tiġi. Għax iktar ma ġismek jidra, iktar inti ħatħossok li qed tirkupra malajr. Dik importanti wkoll. Qabel l-ewwel session tagħkom, it-trainer ta' dik is-sezzjoni partikolari, tajjeb, ħajatikom anke dak li jgħidulu a get started plan. Dan ikun pjan ta' ikel sempliċi magħmul minn nutritionistana, illi fiha ħatejdilkom isma' mid-dar jew mir-restorant se tagħmlu hekk jew hekk. Ħalli għavoli għadna ma nafukx mill-viċin kemm suppost, tal-inqas ikun hemm x'imkien minn fejn bdejna mbagħad jekk il-bambin irid waqt dik li jgħidula l-one-to-one consultation li tkun miegħi personali jiena Matteus Grasso, il-Chief Coach u l-Program Leader, tajjeb, nistgħu niddiskutu fejn anke nsir nafek daqsxejn iktar mill-viċin u jekk nara illi anka inti wara dawn it-tliet ġimgħat tiffittja f'xi wieħed mill-programmi tagħna u li l-programmi anka jgħoddu għalik, jiena ħanajdlek jista' jkun illi ħankomplu fuq dar programm jew dan li ma tippreferi. Però jista' jkun ukoll illi jekk nara li inti ma tiffittjax fil-programmi tagħna jew il-programmi tagħna ma jgħoddux għalik, ħanajdlek isma' f'dan il-każ ħanirreferi kemm hekk ara jew prova għamel hekk jew prova għamel hekk. Dak imbagħad anke nigwidak u niddiskutu waqt dik li jgħidula il-one-to-one consultation. Is-sessions ħajkunu intensivi, intenzjonati li jaħarqu x-xaħam jekk il-bambin iridu jittownjaw, ħajkunu f'ambjent ta' grupp fej bażikament tkunu on average madwar 8 persuni, jiddependi mill-ħin, hemm ħiniet li tkunu ftit iktar, hemm ħiniet li tkunu ftit inqas. Tajjeb, però iva on average ikun l-attendenza ta' madwar 8 persuni fejn jkun hemm trainer u ġieli anke żewġ trainers biex nassiguraw illi intom qed tagħmlu l-exercises sew u b'mod effettiv. Dik importanti wkoll. Ħanirreferi ftit għan-noti li għandi fil-ġemp biex żgur ma ninsa ngħidilkom xejn. Iva, punt importanti ħafna huwa dan li daw it-tip ta' programmi normalment niftħuhom biss għal madwar 9 persuni. Tajjeb, għamilt number 6 inka 9, għal madwar 9 persuni. U għal daqstant, waqt li anke intom qed taraw dan il-video jew taqraw din l-email, hemm min qiegħed jirreġistra. Allura jkun importanti ħafna li jekk bis-serjetà qed tgħid isma' iva jiena se nibda, tajjeb għax waqt li ħadd ieħor qed jaħli l-ħin għadu jaħsibha inti ħadd tieħu direzzjoni, hemm min iva wkoll qed jażel illi jibbukkja dan il-ħin stess. Mela ħajkun importanti li timxu mal-links li għandkom fl-email hawn taħt ħalli tirreġistra post mill-ftit illi jkollna available. Importanti ħafna ħafna. Għal kwalunkwe mistoqsija, eċetera, tajjeb fil-fri tibatulna jew SMS jew email fuq anka id-dettalji li għandkom hawnhekk, però titilfux iktar żmien għax kif qed ngħidilkom. Apparti li żmien huwa limitat, anka l-ispazju huwa limitat ħafna, ma nistgħux naċċettaw li l-kull min jiġi, irdu nagħmlu bil-fors numerus clausus ħalli l-programm ikun effettiv. Ja ħallikom hemm biex ma tilfilkomx iktar ħin, jekk il-bambin irid ma li tkunu reġistrati tirċievu email oħra minn għandi, b'video oħra minn għandi biex ngħidilkom congratulations u ngħidilkom kif anke se nkomplu minn dak il-punt il qoddim. Ħaffu u niltaqgħu dalwaqt.